Kif ftit tal-ġimgħat oħra eluf ta' tfal jirritornaw għal staġun ieħor ta' taħriġ fil-futbol, id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi għadu kif lesta xogħlijiet ta' manutenzjoni fil-ground ta' Ħalkirkop fejn ukoll inħoloq wiċċ ġdid tat-terf. Dan fl-isfond li matul dawn ix-xhur tas-sajf is-soktat il-ħidma f'numru ta' nurseries tal-futbol u grounds madwar Malta. F'attività li markat it-tmiem tas-summer camp organizzat minn nursery ta' Ħalkirkop, is-Segretarju Parlamentari responsabbli Omar Farrugia żar il-faċilitajiet sportivi akkumpanjat mill-President tal-Assoċjazzjoni Edward Mizzi u l-kumplament tal-Kumitat. Ix-xogħol kien jinkludi l-qluq tat-terf l-antik u manutenzjoni meħtieġa fil-livelli tal-art biex jitpoġġa wiċċ ġdid. Dan grazzi għal finanzjament b'kollaborazzjoni mill-Gvern Ċentrali u l-Malta Football Association, l-MFA. Is-Segretarju Parlamentari enfasizza kif permezz tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed ikomplu jassistu lil laqdiet volontarji fosthom dawk sportivi li huma parti importanti fit-tfassil tal-futur tat-tfal. U rajna illi bħala Public Works inkunu wkoll ta' spalla f'dan il-proġett illi Kirkop FC investit sabiex ikollha ground sintetiku ġdid illi jkompli jaqgħad mal-kullana ta' proġetti sportivi illi bħala Public Works din inwettqu madwar il-pajjiż kollu. Il-President tan-Nursery ta' Ħalkirkop qal li l-għajnuna u l-investiment li qed isiru huma ta' għajnuna imprezzabbli għalihom biex jimmassimizzaw l-iskop tagħhom għal ġid tat-tfal. Inħoss li inizjattivi u għajnuna bħal dawn li jinkoraġġuna ħafna biex inkomplu naħdmu sabiex daw it-tfal ikunu jistgħu jagħtu pjaċir kuljum f'dan il-premises.